Id-Deputat Nazzjonalista VASSALLO m'għandux l-istess fehma li għandu l-kap tiegħu Irid dwar Simon Busuttil. F'konferenza li għaliha kien hemm preżenti biss ġurnalista ta' One News u kamera person tan-net, iddikjara li ma jdejqu xejn li Busuttil jibqa' parti mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Għalija ma jdejjaqni xejn li Simon Busuttil jibqa' wieħed mill-Grupp Parlamentari. Dan għall-kuntrarju tal-linja li ħa Irid dwar is-suġġett meta f'intervista fuq Radio Malta s-Sibt li għadda li kieku kien flok Simon Busuttil jagħmel bħalma għamel Lorenz Gonzi wara t-telf elettorali tal-2013 u jitlaq mill-Parlament. Mela żgħad dak li għamel Dr. Lorenz Gonzi qablu. Mhux ifixklek qiegħed allura Dr. Simon Busuttil. Dak jaraw jaraw in-nies. Dikjarazzjoni li VASSALLO li qed jaspira li jkun Viċi-Kap tal-Partit Nazzjonalista ma jaqbilx li kellha ssir. Ma tistax taqbad u tajt li dak il-membru parlamentari fix-xin jidħol u fix-xin jitlaq. Biex hekk kompli toħroġ fid-der il-qasma li teżisti fil-Partit Nazzjonalista b'deputati għandhom ħsibijiet differenti dwar l-istess suġġett. Bħal Irid jaħseb għad-Deputat Mario Gallia fost l-oħrajn li fuq Facebook kien fetaħ il-kanuni kontra d-deċiżjoni li Simon Busuttil iżomm mis-siġġu parlamentari. Fil-fatt, f'kitba twila fuq Facebook, Gallia kien qal li għalkemm għandu dritt jibqa', Busuttil għandu jitlaq mill-Parlament la darba ddeċida li jirriżenja minn kap. VASSALLO qed jikkompeti għal kariga ta' Viċi-Kap tal-Partit Nazzjonalista mad-Deputat David Aġus. B'dan tal-aħħar ikun il-favorit fil-klikka ta' Delija, tant li appoġġjaħtu lill-kampanja ta' Kap u kien fid-del tiegħu f'bosta attivitajiet, fosthom meta l-Kap il-ġdid iltaqa' l-ewwel darba mal-Prim Ministru Joseph Muscat fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista.